Is-sena li għaddiet, il-membri ta' St. John Rescue Corps rnexxielhom jilħqu 10,000 sija ta' volontarjat li seħħu flimkien mal-uffiċjali tad-Dipartiment tal-Protezzjoni Ċivili. Bej Marzu u Mejju ta' din is-sena, il-membri kienu mvalut fit 826 sija ta' servizz fil-komunità, 36 sija fl-assistenza tat-tifi tan-nar u 459 sija fid-dmiriet oħra. It-tnejn fil-għodu, l-Prim Ministru Robert Abela żaru tkellem mal-membri ta' St. John Rescue Corps fil-kwartieri tal-Aqda li tinsab fil-Forti Madlina. Il-membri u tmexxija ta' din l-Aqda mhux l-ewwel darba li jkunu meħtieġa jagħtu daqqa tit lill-awtoritajiet f'avvenimenti tal-massa. Bl-operat tal-Aqda jiddependi kompletament fuq donazzjonijiet u għajnuna finanzjarja li offri l-Gvern, fosthom bl-iskemi offruti mill-Kunsill Malti għas-settur tal-volontarjat. Riċentament, inxtrat vettura partikolari li tista' tasal f'postijiet ristretti li normalment vetturi ta' għamla akbar ikunu impossibbli li jaslu fihom. Il-Prim Ministru irringrazzja personalment lill-membri kollha talli komplow isaħħu l-volontarjat f'pajjiżna. Qal li l-bib tal-Gvern huwa dejjem miftuħ kemm għas-St. John Rescue Corps, kif ukoll għaqdiet oħra simili li jwettqu xogħol ta' volontarjat b'tant dedikazzjoni u mħabba. Is-Segretarju Parlamentari għall-Volontarjat Clifton Grima irringrazzja lill-volontiera għax-xogħol li jwettqu u tenna l-impenn tal-Gvern sabiex f'kollaborazzjoni sħiħa mal-Kunsill Malti għas-settur tal-volontarjat isostnu lill-settur tal-volontarjat. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' OnePlay.